bambino manna mio, Marsa e voi Heilige, il corona, via di rana, il patrona, fuoco al hat, alta scelti di bicomana, asfaltana, alma hat. Carlo Gormajos of shame, yours of basic the Ferdana, or Chatsika, Viva San Giuseppe! Viva il Pin! Josef! Viva Giuseppini! Olha os paus do andor. Darba wieħed qabad iċ-ċistar. Tal-kamera.
قاعدين ينفهروا كان في القدس وفي المالديف من جو قلبنا تهرج شلايطة فيفا دايم سان جوزيف. هرشا لجوزيبي شيليو عنده جويدين بالبامبين لمرنا بيو هرشا هيروي هايلسي الكورونا ريالي غانا الباترونا فوق كل حد انت شيء تبقى معنا اسفلتانا والمهات كل كل ما يوصف شيء يوصف بس التفكيرنا والشبيبة فيفا سان جوزيف فيفا البين Joseph! Viva Giuseppini! Intom tfajli ġibu ma'kom ġibojot għanxerdu għom fil-mijiet għax bħalġilju kienet qalbu safja mela mirtijiet min tamalti u tal-misrani id-dem jiġri għozġofi il-Giuseppi faħħar mana dali u tijom tal-sawi għax fuqet Alla għajne xeħet jismewi lilek għazel baru stommu għal missiru lilek rit lilek ijet biex tħarisom fuq kem għanda l-Knisja u lit lil-Giuseppi komplu faħru intom tfal, intom tfajliet għax bħaltakom kienet qalbu safja bena bil-trijiet il-bixela li qed tara u diżina fit-triqat dana lana li qed tisma' kollu ħeġġa ta' xewqat mhux tifnan jgħix mill-luna mhux kifeħmin għal-fruat lil-Giuseppi komplu faħru intom tfal, intom tfajliet għax maltakom kienet qalbu safja beda mill-trijiet il-taqbilna ġiet is-sija tal-kefri il-qawwa morta tijom u għamiltom rebbieħin għalhom aħna irridu nkunu sħab fil-fidi u qalbenin lil-Giuseppi komplu faħru intom tfal, intom tfajliet għax bħaltakom kienet qalbu safja
هذا من هون Ile to może? 500 km.
Maqdis Giuseppi fil-lem li fim ninsabu, lejk nirrikorru tama kbira nsejbu l-patroċinju tiegħek. Wara l-patroċinju tal-arusa mqazza tiegħek. Mela ftiet dik ir-rabta ta' mħabba li bija int kont marbut max-xebqa bla tebaħ ummana. U fġieħ dik l-imħabba ta' missier li bija ħabbejt u tfajjer Ġesu. Tolbuk li tħares ħarsa ħelwa lejn il-wirt għażiż li Ġesu rebaħ demm. Bis-seta u bil-għajnuna tiegħek tidħol għalina fil-bżonnijiet tagħna. Kif int Giuseppi kont taħseb din l-art tal-familja divina u ħarisa, hekk ukoll issir tal-familja maqtura ta' Ġesu Kristu. Ħeqret minn ġo nofsna missier ħanin din il-festa terruri ta' ħażen li qegħdin imarru d-dinja. Li għafmana misħawiet din il-gwerra li għandna ma' ħawiet tad-damijiet. Protettur ħawi tagħna kif darba ħlist minn mewt il-bambin Ġesu, hekk issa ddefendi l-Knisja mqazza ta' Alla mit-tnassis tal-edewwa u mitu lem. ċerred dejjem kull wieħed minna patroċinju sabiex pereżempju bil-għajnuna tiegħek ngħixu ħajja issa nagħmlu logħta tajba naħelhom lejna dejjem ġewwa l-ġenna hekk ikun. San Giuseppe itleb għalina, San Giuseppe itleb għalina, San Giuseppe itleb għalina. Il-festa tajba li kulħadd. Eskullon ftit il-kjoġobka, eskullon ftit il-kjoġobka. Għaddu ma' uħin.
Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara 3 ijiem li Ġesu kien ilu mitluf, Giuseppe u Marija sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs l-għalliema jismagħhom u jistaqsihom. U kull min semgħu baqa' mistaġeb bid-den u tweġibiet tiegħu, kif raw instamtu u ommu qaltlu, ibni, dan għaliex għamiltilna hekk. Ara missierek u jiena kon qegħdin infittxuk bħalna maqsuma. U qalilhom, u għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li għandi nkun f'dak ħiju ta' missieri? Iżda kliemu ma femux. Imbagħad niżel magħhom u reġa' mar Nażaret u kien jobdihom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir. Għatina nitolbuk nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk inħossu fina breda b'tinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
najtu flimkien. Ikun imbierek Alla, imbierek isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu per Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għal-bijom tal-La Marija Santissima, imbierek għal-Qazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbierek il-glorju tagħha fis-sema, imbierek ta' Marija Verġini Uom, imbierek San Giuseppe Barros Kassissimu tagħha, imbierek Alla l-Anġel u l-Qaddisin kollha tiegħu.